Kim Wilde se tiftaħ is-siparju tas-Summerlust Għaxaq Music Festival fil-15 ta' Mejju f'Għalaxaq. Magħrufa bħala waħda mill-iktar vuċijiet maħbuba ta' snin 80, Kim Wilde se toffri spettaklu ta' madwar siegħa u nofs li fih se tkanta fost l-oħrajn Keep on Hanging On, Kids in America u Cambodia. F'konferenza tal-aħbarijiet ingħataw dettalji mill-kaxxir tal-għaqda mużikali San Giuseppe ta' Għalaxaq, Frankie Zammit, li spjega li qabel Kim Wilde se jkun hemm warm-up ta' DJs Maltin Alex Grek u Pierre Cordina. Se jiftħu s-serata l-grupp Different Minds waqt li għala DJ Ziggy. Il-ġimgħa 22 ta' Mejju Summerlust Għaxaq Music Festival se jilqa' lill-kantanta leġendarja Bonnie Tyler magħrufa għall-kanzunetti I Need a Hero u Total Eclipse of the Heart fost l-oħrajn. Qabel Bonnie Tyler se jkantaw Glenn Vella flimkien mal-band tiegħu Gaia u Matt Black. Jiftħu s-serata l-grupp Project waqt li DJ Su tagħlaq is-serata. Is-serata finali se tkun fit-23 ta' Mejju waqt serata b'mużika ta' snin design. L-aħħar snin nġabru madwar 90,000 euro li l-maġġor parti tagħhom madwar 75,000 għaddew għand Darbjorn. Minn sena l sena dawn il-kunċerti dejjem tiġbru eluf ta' nies għal Ħalaxa lejn Ħalaxa fejn l-entratura hija kompletament b'xejn għat-tlieta tal-jum jiġri dak li jkun jista' jiġi hemmhekk jew pjaċir mal-familja tiegħu għax ikun hemm aċċessibilità għal kulħadd. Kemm jitlu jagħtu dik donazzjoni żgħira kemm żgħira biex aħna mbagħad ikun nistgħu ngħadduha għal Darbjorn. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus qal li l-fond ta' Rock in Malta jgħinna qdiet bħal dawn li jtellaw dawn il-kunċerti popolari. Il-ċermen tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli qal li din li soċjetà mużikali li tagħmel xogħol bis-serjetà. Dr. Dalli qal li waħda mill-pilastri tal-Kunsill illi l-arti tasal għand kulħadd. Maria Formosa minn Darbjorn irringrazzjat lill organizzaturi u kull min se jattendi u qalet li d-donazzjonijiet ta' din is-sena se jmorru għal proġett Darbjorn Respite. Il-Ministru għall-Arti u l-Kultura Owen Bonnici enfasizza li f'dawn l-aħħar snin il-Gvern ħadem biex il-kultura u l-arti tkun aċċessibbli għal kulħadd. Għalli hu grat ħafna li s-Soċjetà Mużikali San Giuseppe ta' Ħalaxaq torganizza avvenimenti bħal dawn.